Fl-aħħar jumejn fuq form kulħadd kienu l-ħalbiet tax-xita flimkiema beraq u buffuri ta' riħ qawwijin, temp li spiċċa saħansi tgħarraq partijiet minn Malta. Madankollu dan kien biss bħal-twissija li s-sajf wasal biex jiġi fi tmiemu. Għalkemm mhux għalissa. Fil-fatt minkejja biża li l-festi ta' Santa Marija ma kinux se jitgawdew kif inhux ira, dan ma jidhirx li se jseħħ. Għal-ġranet li ġejjin, qed ikun imbassar li se jerġa' jkollna temperaturi pjuttost għoljin madwar gżejjer Maltin. L-Uffiċċju Meteoroloġiku qiegħed ibassar li sal-ħamis it-temp ikun sabiħ filwaqt li t-temperaturi jkunu ogħla min-norma klimatika ta' wissu ta' 32 grad Celsius u nhar l-erba' it-temperatura mistennija tilħaq massimu ta' 36 grad Celsius. Iżda kif kien it-temp għax-xahar li għadha. Lulju kien xahar aktar sħun milli mistenni f'dan iż-żmien tas-sena fejn it-temperatura tal-arja medja qabżet in-norma klimatika ta' 26.9 grad Celsius b'1.7 grad, jiġifieri 28.6 grad Celsius. Dan fil-waqt li t-temperatura massima l-Lulju ta' 38.8 gradi Celsius intlaħqet fit-tieni jum tax-xahar, fil-waqt li dik l-iktar baxxa kienet ta' 21.3 gradi Celsius u tkejlet fit 12 jum. It-temperatura medja ta' wiċċ il-baħar kienet ta' 27.9 gradi Celsius, jiġifieri 2.7 gradi ogħla min-norma klimatika għax-xahar ta' Lulju. Din it-temperatura kienet ogħla anke mill-medja ta' wissu ta' 26.7 gradi Celsius. Matul Lulju, l-Uffiċċju Meteoroloġiku fħallu akkejjel 0.2 mm ta' xita, jiġifieri ftit aktar min-norma għal dan iż-żmien tas-sena.